F'dawn l-aħħar 10 snin pajjiżna għamel passi ta' xgant fil-qasam tal-ugwaljanza. Tkellem dwar dan il-Prim Ministru Robert Abela mal-medja fit-tmiem is-Summit tal-Kunsill tal-Ewropa li sar fl-Iżlanda. Il-Prim Ministru sostna li l-ugwaljanza hija waħda mill-valuri fundamentali ta' din l-organizzazzjoni internazzjonali flimkien ma' drittijiet tal-bniedem u s-saltna dritt fost l-oħrajn. U meta irrakkuntajt ukoll minn fejn beda pajjiżna 10 snin ilu llum u fejn jinsab illum fil-qasam tal-ugwaljanza tara kemm pajjiżna għamel passi ta' ġgant il qudiem fil-qasam tal-ugwaljanza, ta' twessieħ, ta' drittijiet ċivili, konna lura ħafna f'dan is-settur u llum gburi illi fir-Rainbow Index qegħdin l-ewwel. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li sena wara sena pajjiżna qiegħed l-ewwel f'dan l-indiċi tal-ugwaljanza u osserva li l-erba' il-gvernijiet tal-istrateġija u l-pjan ta' azzjoni għall-ugwaljanza għal persuni LGBTIQ+. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna wkoll li pajjiżna se jibqa' mixi l qudiem f'dan il-qasam tal-ugwaljanza. U għalhekk ukoll illi llum nidejna strateġija importanti u pjantazzjoni importanti għal 5 snin li ġejjin fejn jidħol il-qasam tal-ugwaljanza għal persuni LGBTIQ+. Fost oħrajn din hija strateġija illi hija meħtieġa anke biex innagħtu viżjoni ċara ta' fejn iridu mmorru fil-5 snin li ġejjin qed nitkellmu wkoll dwar l-equality bills anzi illi se jkunu qegħdin jagħtu aktar ugwaljanza lil kulħadd qegħdin naħdmu wkoll biex koppji LGBTI jkunu jistgħu jadottaw anke minn pajjiżi terzi u hemmhekk fejn tidħol il-ħidma diplomatika, jiġifieri dak kien xi tkellimna dwaru wkoll f'dan is-summit fil-qasam tal-ugwaljanza.